Studenti ta' 7 u 8 sena tal-Kulleġġ St. Thomas More u l-Kulleġġ San George Preka li lestew il-korsijiet Moneywise u Connected Minds bħala parti mill-programm Life Hack ġew onorati f'ċerimonja fis-sede tal-Aġenzija Żgħażagħ f'Santa Venera fil-preżenza tas segretarju parlamentari responsabbli Kita Zopparditanti. Studenti mill-Kulleġġ Aġuż de Soldanis Fawdex se jiġu wkoll ippremjati wara li lestew dawn il-korsijiet. Life Hack u programm b'korsijiet tal-istudenti wara l-ħin tal-iskola li jgħinuhom jevolvu l-ħiliet soċjali u diġitali tagħhom. Il-korsijiet li jsiru b'xejn huma akkreditati MQF3 għal min jispiċċhom b'suċċess. Is-Segretarju Parlamentari Zopparditanti stqarr li dan l-investiment ta' Gvern Laburista qed iħalli l-frott mixtieq u għalhekk se jara li dan il-proġett pilota jkompli jikber. Investiment fil-qasam edukattiv tal-Gvern huwa wieħed kostanti, imma dan l-investiment ma jinkludix biss it-talim akkademiku, jiġifieri dak formali u fejn jitlu l-eżamijiet biss. Bħala Gvern qed naraw li ninvestu aktar f'courses, aktar programmi ta' taħriġ sabiex narmaw liż-żgħażagħ tagħna intuhom l-għodda neċessarja fejn jidħol it-talim għal ħajja u dawn il-programmi fost oħrajn jinkludu kif wieħed japprezza l-valur tal-flus, l-għaqal fil-flus, kif ukoll ikunu anke jistgħu jesprimu l-opinjoni tagħhom u l-ħsieb kritiku tagħhom iż-żgħażagħ. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma qalet li l-ħsieb tal-programmu li jgħallem liż-żgħażagħ piliet tal-ħajja waqt li dan se jkompli fis-sena skolastika li jmiss fi 3 kulleġġi oħrajn u biżżejjed korsijiet. One News tkellem ukoll ma' Luna Sammut, studenta li għamlet dawn il-korsijiet. Jien ġobni li tallimt ħafna affarijiet ġodda u tallimt kif inkun Moneywise u mhux ma nafx xejn dwar il-flus. Tallimt li hawn żewġ tipi ta' cards, id-debit u l-credit card, tallimt dwar it-taxxi u l-pensjoni, tallimt ukoll dwar il-VATs u nixtri aktar needs milli wants u tallimt ħafna aktar u ħadd ħafna pjaċir.